Teris Komodini Kakija li fl-aħħar ġimgħat servit bħala l-wiċċ tal-grupp ta' deputati ribelli kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija biex toħodlu postu, issa qed tħoss użata u traduta minn sħabha stess. Dan hekk kif il-fazzjoni ta' Simon Busuttil li ssib tad-ditt tagħha u se tmur l-elezzjoni oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista, issa qed tippreferi lil Bernard Gregg bl-iskuża li hu ġdid aktar minnha. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif sorsi qrib il-fazzjoni Busuttil qalu li f'dawn l-aħħar ġimgħat ma impressjonatx wisq waqt id-dibattiti televiżivi, il-kummenti li tat lill-ġurnalisti u anke fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika fejn ġiet imqabbla ma' Delija. Dawn il-wirjiet negattivi irriflettew li Komodini Kakija m'għandix l-istoffa biżżejjed biex tkun kap tal-Partit Nazzjonalista. Aktar kmieni din il-ġimgħa, One News vela kif id-deputat Jason Azzopardi li huwa minn ta' quddiem kontra l-kap Adrian Delija der jikkonfoffa mal-avukat Bernard Gregg f'ħanut tax-xorb ta' Sliema. Il-Gazzetta Kulħadd qalet kif Bernard Gregg issa qed jieħu s-sopravvent fuq ix-xogħol li ħadmet għalih Komodini Kakija. Sorsi qrib il-fazzjoni ta' Busuttil qalu kif Komodini Kakija kibrit ilha rasa u kienet diġà tħossha kap tal-Oppożizzjoni minn qabel effettivament il-President George Vella ikkonkluda li Delija kien għadu l-kap tal-akbar partit fl-Oppożizzjoni u lura ma stax ineħħih minn din il-kariga kostituzzjonali. Iżda din l-aħħar ġimgħa il-moral ta' Komodini Kakija niżel ikaxkar mal-art u qed tħossha qisha l-ummija użata